Ħassejna obbligu morali biex inwettqu xogħlijiet fuq binja Buqana fl-Imtarfa li għal snin twal tħallit fi stat ta' abbandun u anke kienet ta' periklu għal residenti li jgħixu fiha. Stqar dan il-Ministru Michael Farrugia f'konferenza tal-aħbarijiet quddiem binja Buqana u spjega kif fil-jiem li ġejjin se jibdew ix-xogħlijiet biex tkun tranġata il-binja. Għalli diġà kienu pubblikati tenders għax xogħlijiet u saret laqa ma' residenti tal-binja u mal-perizza biex il-kuntratturi jkunu jafu eżatt x'se jiġri. Inħossu responsabilità morali għalla volja m'hemmx responsabilitajiet legali u morali għax għal snin sħaħ ir-residenti kienu qed jagħmlu il-complaints tagħhom imma dejjem waqgħu fuq widnej torox dejjem il-problemi tagħhom daħlu fil-kexxun. Aħna ħassejna r-responsabilità, tħallna għal dan l-impenn u sa nkunu qed nagħmlu dak kollu biex il-problemi kollha li hemm f'daw il-binjiet inkunu qegħdin insolvuhom għal ġid ta' residenti, għas-sigurtà tagħhom u anke biex nollulhom il-valur tal-investiment li huma għamlu fih. Fost oħrajn se tiżdied l-aċċessibilità permezz ta' installazzjoni ta' lift, xogħlijiet fil-komun u f'residenzi privati, filwaqt li diġà sar xogħol fil-garaxxijiet biex tissaħħaħ l-istruttura tagħhom wara li rriżultaw ħsarat fix-xorok u l-pedamenti. F'Binja Buqana jgħixu ma' 80 familja u dawn ix-xogħlijiet mistennija jitlestew sa sena oħra.